Nhar il-ħamis li għadda meta l-Parlament għadu bil-vaganzi tal-għajt u mingħajr pubbliċità ta' xejn, il-Ministru Tonio Fenek ippreżenta mozzjoni li titlob għat-twaqqif tal-kumpanija pubblika Malta Investment PLC. Il-Gvern qed jiġġustifika twaqqif ta' din il-kumpanija billi jgħid li għandha l-iskop li sservi bħala mezz ta' investiment fit-tul. Skont il-mozzjoni, b'hekk ser titnaqqas id-dipendenza tal-Gvern fuq it-tħul tat-taxxi diretti u indiretti mill-poplu. Kliem li iżda l-Gvern kien anki qal sentejn ilu, meta wieħed li ser iwaqqaf investment fund biex jiffinanzja il-proġetti ta' Bib il-Belt. Iżda minħabba li baqa ma sar xejn, il-Gvern kellu jissellef miljuni ta' euro mill-BOV sabiex jiffinanzja l-proġett ta' Bib il-Belt ta' Renzo Piano. F'Mejju 2011 kellima l-Gvern kien ikkonferma li dan is-self kellu jsir minħabba dewmien fit-twaqqif ta' dan il-fond. Permezz tal-mozzjoni mresqa l-ħamis, il-Gvern irid jitrasferixxi b'ċens temporanju l-art u l-bini tat-Teatru u l-Parlament f'City Gate lill-kumpanija Malta Investment PLC. Waqt li ser jitrasferixxi bejh lil din l-istess kumpanija it-terminal tal-cruise liners u t-terminal tal-mitjar f'Luqa.